Malta inaqdet ma' numru ta' pajjiżi oħrajn fl-inizjattiva tal-Kummissjoni Ewropea bl-isem ta' Team Europe bilan li tajn lill-Afrika tnaqqas aktar it-tixrid tal-virus tal-Mpox. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għas-Saħħa fejn tqallib kollox se jkunu qed jintbagħtu man 900,000 vaċċin. Bl-ewwel pajjiż li se jirċievi il-vaċċin ikun il-Kongo fejn diġà waslet l-ewwel konsenja ta' dożi mill-Unjoni Ewropea. Il-Ministeru għas-Saħħa Malti qal li dan seħħ wara li fl-14 ta' Awwissu li għadda l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa il-WHO iddikjarat it-tifqija tal-Mpox bħala emerġenza s-saħħa pubblika ta' tħassib internazzjonali wara segwiet id-dikjarazzjoni lil marda li wkoll affettwat pajjiżi Ewropej bħala emerġenza tas-saħħa pubblika. Fit-tweġiba għat-talba għall-appoġġ minn sħab internazzjonali Malta inaqdet mal-inizjattiva Team Europe biex tagħti donazzjonijiet tal-vaċċini u l-mobilizzazzjoni ta' riżorsi biex tajn fil-ġestjoni tal-imxija.